Wara li skoprejna kif McBridge hija marbuta direttament maċ-Ċiniżi li xtraw il-Power Station, wara l-arrest ta' Keith Schembri, wara l-akkużi qed jagħmel il-koħħu, tkompli tikber il-pressjoni fuq il-gvern ta' Robert Abela bis-sitwazzjoni toħloq qasma ġdida fil-Partit Laburista bejn il-klikka ta' Abela u grupp kbir li mhux kuntent bil-mod kif qed imexxi. Apparti l-eks membru parlamentari Laburista Maria Camilleri u l-President Emeritu Mary Louise Coleiro Preca kienu bosta dawk li appellaw li Robert Abela u l-gvern tiegħu biex jiskuża ruħu pubblikament. Iżda dwar dan skit totali min-naħa tal-gvern. Għax għadkom ma għamiltux apoloġija għal dak li żvelat fil-medja l-aħħar. Rispondini Ministru xorta ma. Fit-tmiem il-ġimgħa l-President Emeritu Mary Louise Coleiro Preca appellat li Labour jagħmel din l-apoloġija permezz ta' artiklu miktub minnha stess għal Gazzetta Malta Today fejn insistit li l-partit li kienet tagħmel parti minnu għandu jiskuża ruħu mhux biss mal-partitarji tiegħu iżda wisq aktar mal-pajjiż. Mary Louise Coleiro Preca qalet li l-gvern ta' Robert Abela fadallu aktar xogħol x'jagħmel sabiex jiżgura li pajjiżna ikun immexxi minn prinċipji sodi ta' governanza tajba, trasparenza u kontabilità. Bin-nista Robert Abela iwieġbu apertament li dan il-kliem mhux xejn għal vendetta min-naħa tagħha aċċamata li kien tar George Abela fuq il-każ ta' Paqpaqli.